L-immigranti li fil-bidu ta' dan ix-xahar ġew salvati mit-tanker Maersk Etienne fl-ibħra territorjali Libjani tilfu kawża fil-Qorti Ewropea tad Drittijiet tal-Bniedem biex jiddaħħlu f'Malta. Il-Qorti Ewropea ħarġet dan id-digriet wara li 2 mill-immigranti salvati fetħu kawża kontra Malta bilan li jitlu f'pajjiżna. Il-qorti rabtet id-deċiżjoni tagħha mal-fatt li fl-ebda ħin id-deċiżjoni ta' Malta ma poġġietx lil persuni f'riskju ta' trattament inuman. Is-sit tal-Istazzjon Nazzjonali qal li fl-4 ta' Awwissu li għadda dan il-grupp ta' 27 immigrant ġew salvati mit-tanker tal-kumpanija Maersk f'żona ta' tiftix u salvataġġ li ma kienx dik Maltija. Madankollu, għal xi raġuni, il-kaptan ta' dan il-bastiment għażel li jibqa' jbaħħar lejn l-ibħra territorjali Maltin. Bil-konsegwenza li dan il-vapur ilu wieqaf barra mill-ibħra Maltin għal 23 ġurnata. L-awtoritajiet Maltin baqgħu jinsistu ma' dan il-bastiment li dan il-każ mhux responsabilità ta' Malta. Intqal ukoll li l-Gvern Malti wieġeb f'din il-kawża permezz tal-Avukat tal-Istat fejn ġie mtenni l-punt li Malta ma kinitx responsabbli li ddaħħal l-art dawn l-immigranti. Fis-smieħ tal-kawża, l-awtoritajiet Maltin spjegaw ukoll li fl-ebda ħin ma taw istruzzjonijiet biex il-vapur idaħħal l-immigranti f'Malta. Statistika tal-Kummissjoni Ewropea wriet li bejn l-aħħar ta' Lulju u nofs Awwissu fl-Italja waslu mal-4,000 immigrant, fejn fl-istess perjodu f'pajjiżna daħlu viċin 300 persuna. Fl-istess waqt, il-Gwardja tal-Kosta Libjana interċettat ma' 7,000 immigrant f'ibħra Libjani.